L-Awtorità Maltija għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA qed toġġezzjona l-applikazzjoni li l-mara tal-eks Ministru għall-Għawdex Anton Refolo applikat biex tiżviluppa fiż-żona tal-Malvi fil-Qala Għawdex. Jekk tiġi approvata l-applikazzjoni, il-lukanda tinbena f'żona ODZ, bl-ERA li qed tilmenta li jekk tiġi aċċettata din il-proposta, din iż-żona li mhix mimsusa se tispiċċa taħt pressjoni ta' applikazzjonijiet oħra għall-attivitajiet u interventi anċillari futuri. Fid-dawl ta' dan, l-ERA qed toġġezzjona fil-prinċipju għall-approvazzjoni ta' din l-applikazzjoni. Anke s-sovratendenza l-wirt kulturali wissiet li l-Awtorità tal-Ippjanar għal fatt li parti mill-proprjetà li se tiġi żviluppata għandha valur storiku evidenti minħabba l-preżenza ta' għar. Is-sovratendenza fil-fatt qed titlob aktar informazzjoni, inkluż dwar dan l-għar, hekk kif mhux magħruf in-natura tiegħu. Din mhix l-ewwel applikazzjoni għal żvilupp f'dan is-sit, għalkemm li hemm differenti f'min qed japplika din id-darba. Dan hekk kif kull applikazzjoni sal-2004 kienet qed issir f'isem Anton Refolo nnifsu li sa dak iż-żmien kien diġà laħaq membru parlamentari Laburista. Iżda mill-2009 l quddiem l-applikazzjonijiet jibdew isiru minn Martu lina. Wara li ma natax Ministeru l-Gvern Laburista kkuntenta xorta waħda billi nħatar chairperson ta' Heritage Malta.